it-tnejn ta' 22 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 4, versi minn 16 sa 30. Ġesu ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh fidejh il-ktieb ta' Isaija l-profeta. Fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi, għax hu ikkonsagrani. Bagħtni nħabbar il-ħelsien lill-imjassrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja, inrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar sena tal-grazzja tal-Mulej. Imbagħad reġa' qala l-ktieb taħ lura lil qaddej u qagħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamrin fuqu. U beda jgħidilhom: din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimli ħlewwa li kien ħireġ minn fommu u bdew jgħidu: dan mhuwiex bin Ġuseppi? Iżda hu qalilhom: żgur li se tgħidu għalija dan il-proverbju: tabib, fejjaq lilek innifsek, dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnaum għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom: tassew ngħidilkom, ebda profeta ma jilqgħuh tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija, imma għand waħda armla minn Sarafta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan, fis-sinagoga kulħadd intela bil-korla. Qamu u ħarġuh il-barra mill-belt. Ħaduh fuq xifer tardum tal-olja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u riedu jixħtuh minn hemm fuq għal isfel. Iżda hu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Inti tikkritikhom lill-oħrajn, mod speċjali dawk l-aktar qrib tiegħek. L-aktar nies li jikkritikawna b'mod sever huma ħafna drabi dawk l-aktar familjari magħna. Xi ħadd jiġi minna jew ġirien li magħhom naqsmu ħajjitna. Ġesu ġie affaċċjat ma' prova qiebsa meta mar lura fil-belt ta' pajjiżu f'Nażaret. Mhux sempliċement bħala iben il-mastru taxxa, imma issa bħala mgħallem imdawwar bid-dixxipli. Kienet użanza għal Ġesu li jmur is-sinagoga kull nhar ta' Sibt, il-jum qaddis tal-Lut, u meta kien imissu kien jaqra mill-Iskrittura. In-nies ta' beltu semgħuh b'attenzjoni kbira f'din l-okkażjoni għaliex kienu semgħu dwar il-mirakli li kien għamel fi bliet oħra. X'sinjal kien se jagħmel f'beltu stess? Ġesu ħasadhom biċ-ċanfira li tom meta qallhom li ebda profeta jew qaddej ta' Alla ma hu miġjuh qalb niesu. In-nies ta' Nażaret ħadu għalihom b'dan l-aġir u ma redux jisimgħu x'kellu x'jgħidilhom. Huma iddisprezzaw it-tagħlim tiegħu għax hu kien bien ħaddiem mastru taxxa, sempliċi ħaddiem talit, u għalhekk iddisprezzawh minħabba l-familja tiegħu.
kemm drabi il-familjarità twassal l nuqqas ta' rispett żbaljat fl-oħrajn. Ġesu ma seta' jagħmel l-ebda manifestazzjoni tal-qawwa tiegħu fosthom għax qalbhom kienet qiebsa u magħluqa bin-nuqqas ta' twemmin fih. Jekk in-nies flimkien jasru robodu u jirrifjutaw li jifhmu, allura ma jaraw xejn ħlief fil-punt tagħhom u ma jaslux li jħobbu u jaċċettaw lill-oħrajn. Inti malajr tieħu għalik u toffendi ruħek minħabba l-oħrajn? Mulej Ġesu, inti il-milja tat-tamiet u x-xewqat kollha tagħna. L-Ispirtu tiegħek jagħtina l-grazzi, il-verità, il-ħajja u l-libertà. Imlini bil-vera ferħ tal-Evanġelju li ġej twassilna u ħeġġeġ lil qalbi bl-imħabba u d-żelu għar-rieda mqazza tiegħek. Amen.